Kelliema uffiċjali tal-għaqda Occupy Justice li jipritkaw jħabtu fuq sidrhom fġieħ il-governanza u l-kontabilità tajba ħarbu milli jwieġbu dwar allegazzjonijiet serji li saru fuqhom u fil-waqt li ma ċaħdux dak li qed jintqal fuqhom infexxew jitkellmu ħażin. Fl-aħħar sigħat whistleblower stqarret li hija ex-membru f'dan il-grupp u reżenjat wara li ntalbet tixbor fondi waqt attivitajiet tal-Occupy Justice fosthom waqt viġili li jsiru għal Defni Caruana Galizia. Il-whistleblower sostniet li eluf ta' euro li qed jinġabru mingħajr ma jingħata rendikont ta' xejn huma frott ta' azzjoni illegali. Żiedet tistaqsi jekk hemmx politiċi jew partit politiku li qed jagħti donazzjonijiet kbar ta' flus f'envelopes indirizzati lil Occupy Justice. Occupy Justice suppost iġġielet il-korruzzjoni u tisħaq fuq is-saltna ta' dritt, iżda mbagħad istess qed tikser il-liġi. Sostniet il-whistleblower li stqarret ukoll li fix-xahar jinġabru ma' 6,000 euro mingħajr ħadd ma jaf fejn qed imorru dawn il-flus. Il-whistleblower semmet ukoll is-sieħba ta' Simon Busuttil Kristina Ketkuti li qalet li hija minn ta' quddiem biex tħeġġeġ lil membri ta' Occupy Justice biex jgħinu. Min stħarriġ li għamel One News jirriżulta li Occupy Justice mhumiex irreġistrati mal-Kummissjoni għall-Laqdiet Volontari. Dr. Anthony Abela Medici, il-Kummissarju għall-Laqdiet mhux governattivi, żied jgħid li huwa obbligu li laqdiet jirreġistraw inkella jkunu qed jiksru liġi. Fid-dawl ta' dan kollu il-fatt li Occupy Justice allegatament qed tiġbor il-flus b'mod illegali, l-erba' filgħaxija tlabna reazzjoni mingħand Pia Żammit, il-kelliema tal-Occupy Justice. No comment, Mela, my comment is no comment. Ma tikkummentax ġifier għal l-allegazzjonijiet? Of course not. Imma dan inti tagħmel parti minn dan X'inhu? No. No comment. Imma ma taħsibx dan huwa nuqqas ta' governanza tajba anke min-naħa tal-għaqda? No comment. Laqqas fil-konfront dawn l-allegazzjonijiet m'għandek xejn xi tgħid? Of course not, no. Lil Pia Żammit ġajna ċempilnila l-ħamis fejn tajnija iżjed ċans tarbel l-allegazzjonijiet serji fuq l-operat tal-għaqda li tagħmel parti minnha. Hija ma ċaħdietx li l-Occupy Justice qed tixbor il-flus, iżda hekk xejn ħarġet ir-rabja u l-frustrazzjoni tagħha hekk kif infexxet titkellem ħażin. Għalfejn tisiba diffiċli biex tgħidlek x'qed tiġbru donations? Because Erika Mitzi doesn't fucking exist. You want to put that? Dan l-istazzjon tkellem ukoll ma' Simon Davis, membru ieħor tal-Occupy Justice li semmiet il-whistleblower, iżda dan prova ifarfar. Hemm allegazzjonijiet serji dwar Occupy Justice. L-ewwel nett nixtieq inkun naf jekk intom x'qed tistaqsu għal donations matul l-attivitajiet li jkollkom. Ifimni jieni għat imsefer palissa mbagħad meta. Ma tistax tgħidli jew le qed tistaqsu għal donations? M'għaddietx nofs minuta mit-telefonata li dan l-istess Simon Davis li l-ewwel ġab skuża li ma jistax iweġibna għax hu msiefer biddel il-verżjoni u minflok qalilna li hu m'għandux jaqsam. Tkun msiefer jew le tista' tgħid. M'għandekx taqsam xi ġifieri. Inti qiegħed fuq Occupy Justice. Inti staqsejt għal Sammy Davis. Inti qiegħed f'Occupy Justice, Simon Davis. Le, ma tarax Occupy Justice nisa qed nistema' ma' Ryan. Inti qiegħed f'Occupy Justice. Ġurnata tajba. Dawn id-dikjarazzjonijiet tal-Occupy Justice huma meqjusa bħala surreali għax fil-waqt li jisħu tant fuq it-trasparenza fuq rashom issa għandhom allegazzjonijiet serji ta' attivitajiet illegali fosthom ġbir ta' flus li ħadd ma jaf fejn qed imorru. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.